L-4 filgħodu Jorgen Fenech kien abbord yacht bil-Forzi Armati ta' Malta jinterċettaw il-yacht tas-sit ta' 17 Black milli tħalli il-Marina ta' Porto Maso. Iżda minu Jorgen Fenech? Isem Jorgen Fenech ilu jidwi f'pajjiżna u l-bot minn xtutna. Fenech huwa meqjus bħala wieħed mill-aktar negozjaturi b'saħħithom f'pajjiżna, iżda li preżentament jinsab arrestat. B'rapporti fil-midja jindikaw l-raġel akkużat bħala l-intermedjarju indika lil Fenech bħala il-mandant. Jorgen Fenech, iben negozjant George Fenech, huwa involut f'5 industri fis-setturi tal-ospitalità, proprjetà, logħob, enerġija u trasport bil-baħar. Sa tlieta li għadda kien direttur fil-Grupp Tumas li huwa wieħed mill-aktar gruppi ta' negozju b'saħħithom fil-Gżira u l-assi tiegħu kienu jiswew il fuq minn 350 miljun euro mill-2017. Riċentament il-Grupp Tumas kien impenjat fl-industrija tal-enerġija permezz tal-kumpanija Gem Holdings, il-kumpanija Maltija parċipazzjoni ta' 30% fl-Electrogas li tmexxi il-Power Station ta' Delimara. Gem Holdings hija s-sit ta' Electrogas flimkien mal-kumpanija tal-enerġija tal-Azerbajġan Sokar u d-ditta Ġermaniża Siemens. Il-konsorzju ġie magħżul mill-Ena Malta fl-2013 biex jibni l-impjant tal-enerġija li jaħdem bil-gass u l-infrastruttura relatata mal-maniġjar tal-gass. Apparti li kien direttur tal-Grupp Tumas, Fenech kien ukoll direttur tal-Power Station tal-Electrogas. Il-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia għamlet l-unika aċċenn għal Jorgen Fenech fuq il-website tagħha. F'dik il-kariga hija kienet staqsiet il-leġitimità tal-proġett billi analizzat kwotazzjoni minn negozjant. 4 snin wara, frar tal-2017, Daphne Caruana Galizia kitbet dwar il-kumpanija 17 Black. Kitbet ukoll dwar numru ta' avvenimenti li fi ftit ġimgħat bdew ipoġġu pressjoni fuq figuri ewlenin involuti fil-Power Station. L-ewwel darba li smajna bis-17 Black kien fi frar tal-2017 minant il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fejn xhur wara ġew svelati sensiela ta' emails bejn Jorgen Fenech, Keith Schembri u l-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi. Dawn tal-aħħar ċaħdu kemm il-darba li għandhom rabta ma' din il-kumpanija minkejja li female minnhom iswed fuq l-abjad intqalilhom li l-kumpaniji li kellhom il-Panama, Hernville u Tilgate kienu ser jiċċievu ma' $2 miljun dirett minant 17 Black. Fi kliem sempliċi, allegatament kickbacks mill-proġett tal-Power Station tal-gass. L-emails li kienu ġew leaked mill-Electrogas juru li Jorgen Fenech kien irċieva email f'Mejju tal-2017 minn konsorzju uffiċjali li jgħidlu li huwa konċernat li l-banek finanzjarji jinsabu inkwetati u preokkupati b'dak li qiegħed jiġri. Dan l-email kien intbagħat wara diskussjoni interna dwar artiklu tal-medja li jaqgħad 17 Black ma' Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat, Keith Schembri u lill-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi. L-email dwar l-istat tal-banek intbatet ftit wara li rapporti tal-medja esponew kif Mario Pulicino, l-aġent lokali għat-tanker li jforni l-LNG l-Power Station, għadda $200,000 lil 17 Black. F'dak l-istadju ma kien hemm l-ebda rabta pubblika bejn Fenech u 17 Black. Madankollu wara rivelazzjonijiet, Fenech ċaħat bl-aġla irregolaritajiet brabta mal-kumpaniji tal-Panama, iżda qatt ma ċaħat li għandu 17 Black. F'kumenti li għadda lill-medja barranija, Jorgen Fenech kien kwotat li għalhekk qatt ma ġejt mistoqsi jew ġejt mitlub biex niġi interrogat mill-pulizija jew minn kwalunkwe awtorità oħra tal-infurzar tal-liġi tul ħajti. 7 ta' Jannar 2018. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar irrifjuta li wieġeb jekk 17 Black kienx taħt investigazzjoni u qal lil The Times of Malta li l-Pulizija ma setax tinforma lin-nies dwar kull każ li qed jiġi investigat, inklużi dawk ta' interess pubbliku. Huwa iżda żied li kull każ li jirreferu għall-Pulizija kemm minn individwi kif ukoll minn entitajiet oħra qiegħed ikun investigat.
Wara l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, twaqqaf il-grupp ta' ġurnalisti The Daphne Project bl-iskop li jkompli x-xogħol tal-istess Caruana Galizia. The Daphne Project jiżvela li l-kont bankarju ta' 17 Black fil-Bank Nur f'Dubai kien irċieva 3 ħlasijiet, pagament wieħed ta' 161,000 euro minant Mario Pulicino, l-aġent lokali għal provvista tat-tanker tal-gass għal Power Station tal-LNG, u żewġ ħlasijiet separati li ammontaw għal 1.1 miljun euro minn uffiċjal fl-Azerbajġan. Isir magħruf ukoll li Hernville u Tilgate ta' Keach Kembri u Conrad Mizzi kienu target clients ta' 17 Black ta' Jorgen Fenech u Mac Bridge li sissa ma nafux ta' min hi. L-identità ta' Mac Bridge ma ġiet żvelata, iżda Xkembri qal li kemm hi u kif ukoll 17 Black kienu ġew inklużi fl-abbozzi ta' pjanijiet ta' negozju għal grupp ta' negozju Casco ta' Keach Kembri. Aktar kmieni din is-sena, Jorgen Fenech ġie msemmi bħala azzjonist ta' minoranza tal-kumpanija Maltija tal-logħob L&L Europe Limited waqt investigazzjoni dwar kumpaniji tal-logħob li operaw illegalment fin-Norveġja. Bil-pressjoni li tkompli tikber, fl-aħħar jiem Keach Kembri waqqa l-libel li fetaħ fil-konfront tal-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil biex ma jwieġibx id-domandi dwar 17 Black. Dan wara li kien repetitament ordnat biex iwieġeb mill-maġistrat, iżda Keach Kembri jippreferi iwaqqa il-libel. Fl-aħħar sigħat sar magħruf ukoll li tlieta tal-ġimgħa li għaddiet Jorgen Fenech irreżenja minn direttur tal-Grupp Tumas 3 ijiem qabel l-arrest tal-intermedjarju Melvin Teuma li eventwalment jidher li kixfu.